Id-deputat Laburista Jan Castaldi pare jisa l-legatament għandu jagħti madwar 1000 euro f'taxxa mhux imħallsa lill-awtoritajiet. Rapport fi Times of Malta żvela li wara li sar awditjar tat-taxxa lil Castaldi Paris ħareġ fid-deher li għandu 100 ta' eluf ta' euro mhux spjegati minn fejn ġew għandu. Tara kif it-Tax Compliance Unit investigat lil backbencher Laburista wara li sentejn ilu bank lokali ġibdilhom l-attenzjoni. Sorsi rip l-investigazzjoni li tkellmu mal-istess gazzetta spjegaw li Castaldi Paris għandu jħallas aktar minn 1000 euro f'taxxa. Mistoqsi biex jispjega dan kollu u ansista li ma ħallas xi taxxi għax iddeċida li jikkontesta l-elezzjoni. Na fil-waqt li ċaħat li dan il-ġid kollu li għandu jlaħħaq il-miljun euro, għalkemm ma qalx kemm għandu. Castaldi Paris ġie elett fil-Parlament Malti s-sena li għaddiet f'elezzjoni każwali biex jimtela l-post li battal l-ex-ministru u ex-deputat mix-xejn tal-Labour Chris Cardona. U tul dawn l-aħħar xhur kien mitkellem minn l-uffiċjali tat-taxxa. Nankollu xahar wara li l-Gazzetta Malta Today kienet żvelat kif id-deputat Laburista ftit ġimgħat biss qabel l-arrest ta' Jorgen Fenek kien għadu qed jikkomunika f'chats mal-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja. F'dawn iċ-chats, Castaldi Paris ftaħar dwar proprjetajiet li qal li għandu f'Londra fi żmien meta ma kienx għadu sappostu fil-Parlament. F'kummenti li l-istess gazzetta Castaldi Paris ammetta li vera kien hemm dawn iċ-chats iżda sqar li dan kien biss bluff. Kont stupidu, qal id-deputat Laburista lil Malta Today. Net News kien tkellem ma' Castaldi Paris. Għaliex ħassejt li għandek tikkomunika ma' Jorgen Fenek? Le, mhux jien ikkomunikajt miegħu ta' hu varti. Imma ovvjament weġibtu lura inti. Iva, mela. U llum il-ġurnata għattajt ġifieri li kont stupidu li weġibtu lura? Stupidu tal-kontenut tal-bluff talking huwa stupidu. Skont id-dikjarazzjoni parlamentari tiegħu u għandu 18,200 euro mfadla l-bank u proprjetà dikjarata f'ħallija illi xtara permezz ta' self mill-bank. Fl-aħħar ġimgħat il-Ministru Clyde Caruana stqar il-gvern se jżomm id tal-ħadid ma' min jevita t-taxxa mingħajr ma jħares lejn wiċċ ħadd. Għalastant, wieħed jistenna l-eżitu tal-investigazzjonijiet u jara jekk mill-kliem u x'verament ser kun qed jimxi għal fatti.